Il-Gvern ikkonkluda x-xiri ta' 3 proprjetajiet oħrajn ta' soċjetajiet mużikali. Dawn huma s-sede tal-Aqda Mużikali Stella Levantina ta' Ħattart, is-sede taċ-Ċirkolo San Giuseppe fil-Armonika Sagra Familja tal-Karkara u s-sede tas-Soċjetà Kazin Santalina Banda Duke of Connaught's Own ta' Birkirkara. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici. Hawnhekk ġie spjegat li dawn it-3 soċjetajiet kienu wkoll friskju mill-aktar serju ta' żgumbrament minħabba is-sitwazzjoni legali marbuta mal-kera ta' qabel l-1995. Il-każin f'Ħattart ġie akkwistat permezz ta' investiment ta' €1,100,000 waqt li s-sede fil-Karkara ġiet akkwistata wara investiment ta' 3 kwarti ta' €1,000,000. Dan fil-waqt li l-investiment fuq il-każin f'Birkirkara kien ta' €4,900,000. B'dan l-ammont jinkludi il-prelikwidazzjoni u ħlas ta' danni legalment meqjusa li huma dovuti u spejjeż oħrajn inklużi dawk legali. B'dan ifisser li issa tellu għal 5 l-ammont ta' gażini tal-banda li ġew akkwistati mill-Gvern permezz tal-Kunsill Malti għall-Arti wara dawk tas-sede tas-Soċjetà Mużikali Antoine De Paul tar-Ħaġdejt u tas-sede tas-Soċjetà Mużikali Stella Maris ta' Taslima li seħħu issa l-oħra. Intqal ukoll li hemm 6 soċjetajiet oħra li l-Ministeru daħal f'konvenju ma' sidin tas-sede tagħhom li meta jsiru dawn l-akkwisti l-investiment ikun ta' aktar minn €16,000,000. Il-Ministru Owen Bonnici sostna li lan ewlieni ta' dan l-investiment u li l-Gvern isalva dawn il-każini u jkunu jistgħu ikomplu jintużaw. Aħna għandna obbligu li nieħdu ħsieb dawn il-festi u l-iktar mod li tieħu ħsieb il-festi huwa billi taċċerta ruħek illi s-soċjetajiet mużikali ma jkunux żgumbrati barra mis-sede tagħhom minħabba sitwazzjonijiet purament legali li okkorrew matul is-snin. Aħna llum ħabbarna li xtrajna b'mod definit 3 soċjetajiet mużikali oħra fejn issa għandna serħan il-moħħ għal dawn is-soċjetajiet biex ikomplu jagħmlu x-xogħol importanti li huma jwettqu. One News ħaq ir-reazzjoni ta' membri mit-3 soċjetajiet mużikali li kollha saħqu magħna li dan l-investiment jagħti s-serħan il-moħħ li għandhom post permanenti minn fejn joperaw. Dan fisser ħolma kbira li s-soċjetà tagħna kienet qiegħda ssofri ftul l-aħħar snin li issa saret realtà. Il-fatt li għandna il-proprjetà li issa hija assigurata lilna ħattina permanenza u ħattina identità fix-xogħol li nagħmlu għax issa nafu li din il-proprjetà dak li ħaninvestu fiha se jibqa' tagħna. Is-soċjetà tagħna huwa serħan il-moħħ għaliex issa il-premises tagħna għandna rasna mistrieħa li nistgħu nkomplu nużawhom għat-tagħlim tal-mużika, nistgħu nkomplu nużawhom ukoll għal volontiera anzjani li jattendu kemm fil-pottegim, kemm jgħinuna fl-armar u bekk rasna mistrieħa li nistgħu nkomplu nkunu ta' ġid għall-komunità tagħna. Illum b'dan il-kuntratt li l-Gvern għamel mas-sidien serraħna rasna darba l dejjem għax ovvjament bilkemm tkun tista' torqod għax dejjem int moħħok isma' għad jiġi xi żmien ikollu żgumbrament. Illum di issa spiċċat. Preżenti għal din il-konferenza l-aħbarijiet kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall u ċ-Chairman tal-Akkwisti Gażini James Pearsall.